Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Il-glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jekk ħuk jaqa' f'xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', mur għid lill-Knisja. Jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Għaliex fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofsu. Il-kelma tal-Mulej. Lilek Kristu. Dawk illi jitqazzu mid-dnub ġew immarkati bis-sinjal tas-salib. Bit-taw smajna fl-ewwel qari. It-taw hija littra T li hija bħal forma tas-salib Franġiskan. Illi hija tirrappreżenta wkoll is-salib quddiem ta' Kristu. Il-ktieb ta' Eżikel illi bħal kotba oħra illi jitkellmu fuq l-aħħar ta' żminijiet jużaw lingwaġġ partikolari, lingwaġġ eskatoloġiku ngħidulu, u li fih ipinġu id-dinja bħala tempju. U li t-tempju bħala mudell tad-dinja. Għaliex? Għaliex meta Alla ħalaq id-dinja rid joħloqha bħala tempju fejn kollox jagħtih ġieħ, kollox jagħtih glorja. Għalhekk imbagħad fil-Vanġelu li rajna llum nisimgħu illi meta xi ħadd jaqa' fid-dnub inwidbuh. Irridu noqogħdu attenti kif nagħmluha. U Sant'Augustin jagħtina mudell ta' kif għandna nagħmluha. Għaliex? Għaliex meta jiena ħammur inwiddeb lil ħija u qed jgħid lil ħija. Għaliex? Għaliex nista' tiġini t-tentazzjoni li nwiddeb superjuri, però l-superjuri rridu noqogħdu attenti kif ħanwidbuhom. Ukoll ma rridux nagħmlu ir-reputazzjoni tagħna illi tiġi fin-nofs. Mela jekk ħanwiddeb il-ħija ħanwidbu fuq xi ħaġa serja bħal dnub mejjed. Irrid noqgħod attent però illi jiena m'iniex qed nagħmel l-istess ħaġa. Jekk jiena kolpevoli għall-istess ħaġa li ħanwiddeb lil ħija dwarha, irrid nagħmel xi ħaġa fuqha jien ukoll. Nista' xorta nwidbu, nista' ngħidlu ara, jiena għandi l-istess problema tiegħek. Nixtieq illi nirbaħha, bħalma nixtieq illi tirbaħha inti wkoll. Ejja nippruvaw flimkien. U jgħidilna wkoll il-Vanġelu illi jekk tnejn jitolbu flimkien Alla jaqlalhom il-grazzja, speċjalment li joħorġu minn dnub, minn xi ħaġa serja. Il-ġenituri għandhom ukoll ir-responsabilità li jwidbu. Fil-każ tal-ġenituri mhux id-dnub il-mejjed biss, mhux l-affarijiet serji biss, imma anke l-affarijiet żgħar. Għaliex? Għaliex it-tfal dawk li huma żgħar irridu inwidbuhom minn età żgħira.
ħalli jikbru f'ċittadini u Kristjani tajbin. Għalhekk nieħdu l-kelma tal-lum b'responsabbiltà u evanġelu prattiku ħafna. Alla jrid illi d-dinja tiegħu, id-dinja li tagħna hija tkun tempju, illi dak kollu li nagħmlu fid-dinja ikun jagħti ġieħ lilu. U meta aħna b'imħabba, brida tajba, inwidbu lil ħuna, lil oħtna, l-tfal dawk li aħna responsabbli tagħhom qed inkunu qed nagħmlu tempju aħjar minn din id-dinja. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nresqu talbit tagħna illum ejjew nitolbu għall-Knisja, għall-mexxejja tal-Knisja, ħalli jkunu dejjem mdawlin bl-Ispirtu Santu għal ġid tal-Knisja kollha. Nitolbu, ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna, għal dawk kollha li għandhom awtorità ħalli imexxu lil pajjiżna b'mod li huwa den, b'mod illi ikun tajjeb għalina l-kol. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk li huma morda, għal dawk li qed taħkimhom il-biża' minħabba s-sitwazzjoni bil-pandemija li għandna. Ħalli jagħmlu l-kuraġġ, ħalli jsibu wkoll is-saħħa fit-talb. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu wkoll għar-Romol, nitolbu wkoll għal dawk li jkollhom joqogħdu l-bogħod minn uliedhom ħalli bl-interċessjoni ta' Santa Jeanne de Chantal isibu l-faraġ. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. U nagħmlu dan it-talb kollu bi Kristu Sidna. Amen.